Ekku, fil-bidu meta bdiet id-dar 60 sen ilu l-ewwel residenti kienu tfal. Tfal? Ekku. Li kienu jinġiebu minn St. Vincent de Paul. Nispera ma tikxata. Għandna bżonn madwar 7 miljun euro fis-sena. U ftit wara ċemplit li waħda għalt li għandna words ta' xi ħadd ejja ħalli intukom iċ-ċekk. Insib 2 miljuni u nofs. Le, skartajt għat, ma meta kont per eżempju sekondarja, dejjem kont nitlob li l-val ma jeġix. Jidoq dan l-alarm. U ma kienx fuqi, kien fej il-mikrofon tal-ambone. Allura nistema mal-knisja kollha. Tibżaw. Għax tara ma tkunx taf. Bżajt liktar. Ma tkunx taf kif ħad tispiċċa l-affari, ikun hemm dejjem riskju li tmut, mhux hekk, jiġifieri naħseb qudiem il-mewt kulħadd jibża. Illi mietet propju fil-ward il-hematoloġija fejn kont hemm jien. Father Martin Micallef, il-mistieden li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.